ħadulna l-art li kienet tagħna u bjew dak li ma kienx tagħhom. ħadu bidejna fil-bib u għatba, imbagħad neħħew kollox minn taħtna. Libsu l-kuluri tagħna bit-tifir, talmu jsimna bil-galbu. Imma waħdhom fil-għaxxija dawru wiċċhom, neħew il-maskra. Tradewna, bnejna dan il-post bidejna, finna missirijietna f'din l-art ħelwa. Talbuna biex nistennew, għadhom ma fehmu xejn. Għadna ma kisrunix, ħadu dak li kellna, imma ma ħadux dak li aħna. Jibsu t-toroq għall-ispekulaturi u tkeċċew il-ġirien għal-flus. Sejħula progress, sejħula futur, aħna rajna x'kienem fil-verita. Liġijiet kitbu ġew iffirmati, inna qatt ma kienu għalina. Dawk li ħallsu dejjem kienu lidna, dawk li ħarbu bidejhom notfa kienu. Ma xtaqniex karità minn ħadd, xtaqna biss id-dinjità tagħna. Meta ma tawniex, ħażilna li nqomu fuq saqajna. Għadna ma kisrunix, ħadu dak li kellna, imma ma ħadux dak li aħna. Ħadna leħilna li għaqad, kull weda miksura ta' minna aktar sodi. Ħadna Biżżejjed slogans, biżżejjed wedi f'wajta, biżżejjed skiet, biżżejjed żommu dak li ħlona, niftakru kulli